3 persuni oħra sfaw vittmi tal-COVID-19 bit-total ta' vittmi f'pajjiżna issa tela l-667. Dan ħareġ skont l-aħħar numri pubblikati tas-sitwazzjoni tal-pandemija f'pajjiżna. Fil-fatt fl-aħħar 24 siegħa stabu 438 każ ġdid fil-waqt li fiequ 590 persuna oħra. B'hekk it-total ta' każi attivi issa hu ta' 8979. Peress li l-Ministeru tas-Saħħa waqqaf milli jippubblika n-numri relatati mal-pandemija tal-COVID mhux tingħata ebda informazzjoni dwar kemm hemm persuni rikoverati l-isptar Mater Dei kif ukoll fit-taqsima tal-kura intensiva. Intant f'dawn il-jiem il-COVID-19 self-testing kits bdew jinbijaw mill-ispiżeriji u m'għadhomx aktar illegali. Dan wara li l-awtoritajiet tas-saħħa ppubblikaw linji gwida u avviż legali li jirregola l-bejgħ tagħhom it-tnejn wara nofsinhar. Dawn il-kits jistgħu jinbijaw biss fl-ispiżeriji iżda mhumiex validi għall-ivvjaġġar jew għal xi forma oħra ta' ċertifikazzjoni marbuta mal-virus.